Madwar 60% tal-ġenituri li għandhom tfal adolescenti ta' bejn 13 u 19 sena iqattaw inqas minn 5 sigħat kuljum ma' tfal tagħhom. Dan ħareġ fi studju li sar f'dan l-aħħar xahar mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara bħala parti mit-tieni parti tal-kampanja Trobbija Pożittiva li hija ffukata fuq l-adolescenza. Din il-kampanja ta' Trobbija Pożittiva hija parti mill-Istrateġija Nazzjonali ta' bejn l-2016 u l-2024. Dr. Marmara qal kif il-biċċa kbira tal-ġenituri li ħadu sem f'dan l-istħarriġ raw l-influenza meħbib ta' wliedhom bħala sfida. Dawn il-ġenituri ammontaw għal 13%. 7% tal-ġenituri li ħadu sem fl-istudju qalu li kienu mħasbin mid-dipendenza ta' tfal fuq it-teknoloġija, filwaqt li 6% tal-ġenituri qalu li jinkwethom l-abbuż mid-drogi u l-alkohol. L-istatistiku semma l-aktar ħaġa li laqtitu minn dan l-istudju. Kemm il-ġenituri ħossuhom close mal-ġenituri tagħhom. U fl-istess ħin anke kemm il-ġenituri ħossuhom close ma' tfal tagħhom ukoll. Fejn hemmhekk ħareġ li maġġoranza kbira, maġġoranza assoluta, fejn qalu li jħossuhom close mal-tfal tagħhom ħafna u anke jħossuhom close mal-ġenituri tagħhom ħafna wkoll. Preżenti għal din l-evalwazzjoni kien hemm il-Ministru għall-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li qal kif dan l-istħarriġ huwa r-realtà tas-soċjetà preżenti. Semma l-fatt kif dan l-istħarriġ joħroġ li 74% tal-parteċipanti għandhom wilt wieħed li għandu bejn 13 u 19 sena. Għal kif huwa importanti li t-tfal minn ta' eta żgħira jkunu malma sew u b'mod pożittiv. Għal kif minn dan l-istudju ħanaraw kif jeħtieġ jittieħdu azzjonijiet sabiex jiġu indirizzati ir-realtajiet tal-lum. Il-kampanja tas-sena ffukat fuq dak li huma l-adolescenti. Ħarġu riżultati interessanti ħafna. Tara li hemm ħafna rabtiet anke fuq demografija, fuq addictions u dak kollu. U issa kellha jrid mhux biss nagħmlu l-istudju u neżaminawhom imma nibdew nwettqu wkoll. Iċ-chairperson tat-Task Force Ruċi Berras qalet kif din il-kampanja intensiva fuq il-medja kienet minn Marzu sa Ottubru. Trattajna l-adolescenti, ir-relazzjoni tal-ġenituri mal-adolescenti u kif di relazzjoni tista' titjieb. Għalhekk aħna bagħtna ħafna messaġġi pożittivi kienet importanti ħafna biex dawn l-adolescenti iħossuhom maħbubin.